From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem il-telespettaturi kollha li qegħdin iseguna u anki dawk li qegħdin iseguna fuq il-mezzi soċjali. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' Sant'Alfons Maria de Liguori, Isqof u Dottur tal-Knisja. Sant'Alfons li ħallilna ħafna kitbiet fuq il-morali, fuq l-imġiba tal-bniedem fil-mixja tiegħu lejn Alla u fuq l-impenn tiegħu biex jgħix il-verità, dak li jemmen, dak li il-mulej jistiednu kontinwament fil-ħajja tiegħu. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija nolbmafla Alla ta' kemm il-darba ħna nqasnieh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar, ħtija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, il-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, inti dejjem ixxettel fil-Knisja tiegħek eżempji ġodda ta' virtù. Għatina li fil-ħidma l-erwieħ ikonna l-ħerqa tal-Isqof Sant'Alfons Maria de Liguori biex miegħu nissieħbu fil-premju tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. F'dak iż-żmien il-qassisin u l-profeti kelbu lill-kapijiet u lill-poplu u qalulhom: dan ir-raġel ħaqqu l-mewt għax ħabbar kontra din il-belt kif smajtuh b'widnejkom intom stess. Iżda Ġeremija qal lill-qassisin u lill-poplu kollu: il-mulej bagħatni nħabbar kontra dan it-tempju u l-belt il-ħwejjeġ kollha li smajtu. Issa mela, sewwu l-imġiba tagħkom u għemilkom u għatu widen għas-sejħa tal-mulej Alla tagħkom u l-mulej jindem mid-deni li qal kontra tagħkom. Ngħidha lija, arawni, ninsab fidejkom, għamlu bija dak li jidrilkom tajjeb u sewwa. Imma kunu wafu li jekk intom toqtluni
titċabsu b'dem blaħtija, intom u din il-belt u min jammar fija. Għax u tassew il-mulej li batni għandkom biex inselmalkom f'udnejkom dawn il-ħwejjeġ kollha. Imbagħad il-kapijiet u l-poplu kollu qalu lill-qassisin u lill-profeti, dan ir-raġel ma ħaqqu xejn il-mewt għax hu kellimna f'isem il-mulej Alla tagħna. Iżda id Aħikam bin Safan kienet ma' Ġeremija biex ma jitilquhx f'idejn il-poplu u joqtluh. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. O Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Flimkien fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Aqlani mill-ħama u ma nibqax nieżel. Ħarisni minn min jobodni u eħlisni mill-ilma font. Tħallix iġorni l-ilma jew li jibnani id-dabien u jingħalaq fuqi il-bir. Flimkien o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Imma jien imsejken u batut. Terfani o Alla is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla blana, inkabru bana tarat il-ħajr. Flimkien o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu u tamlu l-qalb intom li tfittxu lil Alla. Għax jisma' il-fqajrin il-mulej u ma jistmelx lill-imjasrin tiegħu. Flimkien o Alla fil-kobor ta' tjubitek weġibni. Ħenjin dawk li huma ippersegwitati minħabba s-sewwa għaliex tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Erodi t-tetrarka sema bil-fama ta' Ġesu u lill-qaddejja tiegħu qalilhom dan Ġwanni l-Battista. Iva, għam mill-imwiet u minħabba fek il-qawwa tal-mirakli qiegħda taħdem fih. Għax Erodi kien arresta l-Ġwanni u qaflu l-ħabs u ħallihem minħabba Erodja martħuħ Filippu. Għax Ġwanni kien jgħidlu inti l-dik ma tistax iżomma, ried kieku joqtlu, imma kien jibża min-nies għax kienu jżommuh bi profeta. Mela wasal jum li fih Erodi għalaq sninu u bint Erodja ħarġet tisfen fin-nofs u għoġbot l-Erodi. Għalhekk weda taħt ġurament li għatija kull ma titolbu. U hi mowwija minn omma qaltlu għatini issa stess raġ Ġwanni l-Battista fuq platt. Is-sultan nikket. Iżda imħabba l-ġurament li ħa u l-mistednin tiegħu ordna li tingħatala. U bagħad jaqta raġ Ġwanni l-Battista fil-ħabs. U ġibu rasu fuq platt u tawwa l-tfajla. U din ħadita lill-omma. Imbagħad id-dixxib li ġew ħadu l-ġisem tiegħu u difnuh u marru jagħtu l-aħbar lil Ġesu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-kelma li għadna kemm smajna tkellimna fuq żewġ messaġġi kbar. L-ewwel qari
rajna l-ġrajja ta' Ġeremija u l-mod kif kienu qegħdin jixru u ridu ineħħu li jittitneħħilu ħajtu għaliex kien qed ixandar il-verità dak li l-mulej kienet idawlu. U dik l-istess xhieda fdietu. U għandna din l-esperjenza ta' Ġwanni l-Battista li wkoll kien qed ixandar il-verità u juri dak li hu sewwa. L-esperjenzi tagħhom jistedinna ħafna biex aħna nkunu attenti għal diversi mumenti li jista' jkun insibu ruħna fihom. Meta ikonna tentazzjoni ta' kompromess li flok ngħidu l-verità nawġuha għax ikun jaqbel lilna jew lill-oħrajn. Jew inkella xi ħadd fuq ix-xogħol li ġanna nagħmlu xi ħaġa li ma tkunx tajba biex jagħti l-verità. U aħna xi tkun it-tweġiba tagħna? Dik hija l-ewwel mistoqsija illi nissel fina dan il-Vanġelu. Bħala jista' jkollna diversi aspetti oħra li jiġrunna fil-ħajja tagħna. Mbagħad għandna messaġġ qawwi wkoll li kull waħda u wieħed minna jsib ruħu f'sitwazzjonijiet kultant diffiċli u bsin. Ġwanni l-Battista kien qiegħed il-ħabs u ħassu tassew magħluq fil-ħabs. Dak li kien qed jippriedka kien issewwa għaliex qiegħed il-ħabs u forsi staqsa. Imma għaliex kont qed inwassal il-messaġġ talla u jien sibt ruħi hawn. U inti wkoll jien forsi nagħmlu mistoqsija. Għaliex ngħid il-verità, għaliex nagħmel is-sewwa, għaliex naqdi dmiri tajjeb. U mbagħad għaddej minn din is-sitwazzjoni ma stax nifhimha, tħawwadni, tfixkilni, taqtalni qalbi. Forsi marda, forsi esperjenza, forsi sitwazzjoni li ma nistax noħroġ minnha. Sant'Alfons Maria de Liguori jagħtina ukoll parir fuq dan, għadda minn diversi tbatijiet u jgħid jiena immur quddiem il-mulej u ngħidlu mulej jien naf li inti tħobbni minkejja kollox. U dawn is-sitwazzjonijiet, din is-sitwazzjoni tista' ukoll tgħinna biex niftakru. Ix-xhieda li ta' Ġwanni l-Battista ma sefatx fix-xejn, imma hija kontinwament xhud tal-verità, xhud tas-sewwa, xhud ta' dak li qatt ma qata' qalbu mill-sewwa u mill-laqda tiegħu malla. U hekk ejjew nitolbu ħafna l-mulej biex aħna wkoll għaddejjin mill-liema sitwazzjoni għaddejjin. Qatt ma naqtaw qalbna li niftakru li Alla qatt ma jħallina waħedna. Hija sitwazzjoni x'inhi s-sitwazzjoni tagħna. Anke jekk kien mart, Alla jinsab ma' ġembek u s-sodda tal-mart tiegħek qed jakkumpanjak. Alla jinsab ma' ġembek fis-sitwazzjoni jibsa li jint għaddej minnha. Mhux se jħallik waħdek, anzi jerfana b'dirajh. U għalhekk ejjew nitolbu l-mulej u anki l-Madonna kien tant devot tagħha Sant'Alfons u ħallilna tant kitbiet magħrufa u anki sar għalliem kbir tal-Knisja, mhux ta' b'xejn. Kien konfessur kbir u anki kien jagħti ħafna pariri tajbin lin-nies.
Ejjew nilqgħu din l-istedina tiegħu u fl-istess ħin imma nimtlew bil-kuraġġ u bit-tama li Alla minkejja kollox qatt ma jħallina waħedna biex nibqgħu fidili għall-kelma tiegħu u għax-xhieda tiegħu li hu t-triq, il-verità u l-ħajja. Issa resqu flimkien it-talbiet tagħna, Mulej Ġesu nitolbuk tilqa' dawn it-talbiet li aħna se nirresqu quddiemek. Nitolbu għad-dusija tiegħu il-Papa biex il-mulejja tieħ id-dawl ħalli jkompli permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu iwassal il-kelma tiegħu sa truf l-art kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja kollha tad-dinja biex jagħmlu l-ħila tagħhom kollha ħalli jaħdmu għatih għal paċi fid-dinja nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal familji kollha tad-dinja biex jarfu b'mod jew ieħor ifittxu dejjem il-verità u jgħallmu l-uliedhom biex ifittxu l-verità u jiddefenduha akkosta kollox. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li talbuna biex nitolbu għalihom u għal morda tagħna biex isibu min jgħinhom jaqaf magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal mejtin kollha tagħna biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu. Għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej, kebbes qlubna bin-nar tal-Ispirtu Santu. Int li lil Sant Alfons Maria de Liguori tajtu l-grazzja li ċċelebra dawn il-misteri u bihom joffrilek lilu nnifsu vittma qaddisa. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' Sant Alfons, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu issaħħaħa fl-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-Anġlu Qaddisin intennulek li ta' tifħir aħna u ngħidu bla edha. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismu tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, mbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħi bati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam.
tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew b'sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxelda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljum, mal-Arċisqof tagħna Charles l-Isqof ġewlet jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem li kien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp mal-Apposti u l-Martri, ma' San Ġorġ Preka, ma' Sant Alfons u mal-qaddisin kollha li jgħixu mill-biberja tiegħek. Sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja. Għatina fit-tieba nagħtijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li intrid fjan tidejxu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu ħaruf talla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla intajtna l-Sant Alfons Maria de Liguori, b'amministratur fidil u predikatur magħruf ta' dan il-misteru kbir li ċelebrajna. Għamel li aħna għaddejja tiegħek, nersu sikwit biex nieħdu sehem fih, ħalli bih infaħruk bla qiegħda bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ejja Spiritu Santu imla qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq, kull ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Sem tal-Missier tal-Ibernu tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smattab tana resejnu għafmana, glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem tal-dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-btana ġesu li twiletarina rtikun bnidem bħanna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubietna, ħilisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erbi kolla, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. L-ewwel misterium tal-feħ tal-Anġu Gabriel ħabbar sitna Marija li kellha tkun Alla. Nissina li inti bismewiti tqaddes ismek, tiġi salt nagħtek kull trittin kif is-semek da fl-art. Ħobsna da kull-jum matina l-lum, waħfrilna t-nubietna palma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Għaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mni għal-mulejmijak imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuftijak
tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijak, imberkinti fost nisa mbek il-frott tal-ġuf tijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-btan il-ġesu li twilet għalina tkun bnidem bħanna. U ġesu tijaj għaffrinna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erbiħ kolla, u speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħena tijak. Tini misterjum tal-ferm ta' Sitna Marija Marit iż-Żur, qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li jinti fismewiti tqaddes ismek, tiġi salt natek, ikolli tritint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil grazzja mli għal-mnejmijek imberkinti fost nisa mbek il-frotta ġuftijak ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tan ġesu li twilet għalina tkun bnidem bħanna. U ġesu tijaj għaffrinna d-nubietna. Elisna minnar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kolla, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħna tijak. Tiret misterjum tal-fef ta' Smirtan Kristu twilet fl-art ta' Betlem. Missina li jinti fismewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fissemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum għafrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina.
La daħalniex fi tiġrib iż-żaħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-tabtani ġesu li t-wilet għalina tkun binidem bħanna. U ġesu tija jaffrinna d-nubietna ħilisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħina tijak. Fir-raba misterju minn tal-fer, ta' Sidna Marija u San Giuseppe prezentaw il-binom ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi salit natek, kull tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, waħfrilna nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib iż-żaħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmijek, imberk inti fost nisa mbek il-frott ġuftijak ġasun. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma t-tabtan ġesu li t-wilet għalina tkun binidem bħanna. Ġesu tijaj għaffrinna d-nubietna. Għajnisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbuħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħila tijak. Fil-ħamsa l-misterju tal-fer,
Sista Maria u San Giuseppe tilfu l-Ġesu wara 3 ijiem sabu fit-tempju jiddisputan bad-dotturi. Is-sina inti ismejt titqaddes ismek tiġi saltnatek kull titint kif issemek da fl-art. Obżana ta' kull jum matina l-lum għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam beki frota ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam beki frota ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bi grazzja mni għal-mlejmijek imberkinti fost nisam beki frota ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-munajmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem tal-dejjem. Amen. Slima rik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewa ta' matana, slima rik li jek n-nejdu. Għalix aħna tulufnati li jteba, li jek t-nidu aħna li nibqu nofu dan li tadmu, ejja mela fuqa ta' tana dawarlejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina, u rina wara da tulufnament il-ġesu frottimbirek tal-ġuftijek, u għanina u bija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missina inti fismawiti tqaddes ismek jiġi saltnatek, kull tritint kif fissemek da fl-art. Hobżna ta' kull jum matina l-lum għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minuħati għalina. La daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-murejmijek, imberkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġasum. Għaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir Liben u l-Spiritu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem u jibqa l-dejjem tal-dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem, Daw tal-dejjem id-difuq. jistruma fil-paċi, Amen. mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana, Kristu l-qattal tana. Missir eternalla, Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina. Spiritu għaddis Alla, Henna lina. Spiritu imqazza Alla wieħed, Henna lina. imqazza Marija, Itlop għalina. imqazza Alla, Itlop għalina. imqazza xerba ta' xbejbiet, Itlop għalina. om ta' Kristu, Itlop għalina. om il-Knisja, Itlop għalina. om il-ħnina, Itlop għalina. om tal-grazzja talla, Itlop għalina. om it-tama, Itlop għalina. om li żjed safja, Itlop għalina. om li żjed nadifa, Itlop għalina. om muxebba, Itlop għalina. om bla teba, Itlop għalina. om li tistħoq l-imħabba, Itlop għalina. om tal-aġeb, Itlop għalina. om tal-pariri tajjeb, Itlop għalina. om ta' min ħalaqna, Itlop għalina. om ta' min salvana, Itlop għalina. xebba kollokal, Itlop għalina. xebba tistħoq kull iman, Itlop għalina. xebba tistħoq kull foħrija, Itlop għalina. xebba kollok seta, Itlop għalina. xebba kollok nina, Itlop għalina. xebba mera tal-qdusija, Itlop għalina. tron tal-erf, Itlop għalina. bidu tal-ferħtana, Itlop għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlop għalina. amara ta' kull grazzja, Itlop għalina. amara ta' kull tiba, Itlop għalina.
Warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minaj l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Għaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Għafrilna nitolbu mulejn. għaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Ismana nitolbu mulejn. għaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja, Hen għalina. tlopalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddejatijek nitolbuk mulej l-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu l-ġisem. Bl-interċessjoni tal-Mqazza u Glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusi midwejja issa u ngawdu l ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba il-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-jieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, slima għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatonazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Sant'Alfons Maria de Liguori, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddes tiegħu,
Birek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, birek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, birek id-dem mażiż tiegħu, birek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artal, birek l-Ispiritu Santu Paraklitu, birka l-kbirom talla Marija Santisma, birka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, birek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Wom, birek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, birek għal flanġi u l-qaddisin kollha tiegħu.